Brillanti Dance Kull narta ġima fit 8 nofs dejjem fuq il gvern konsulta ma numru ta' partijiet interessati fil-proċess ta' identifikazzjoni ta' artijiet tal-proġetti marbuta maftuħ ta', maf ta spazzji ħodor fil-qalba tal-komunitajiet. Dan nisir permezz tal-Aġenzija ġdida Project Green li għanda l-irwol li t-implementa l-vizjoni tal-gvern permezz ta' investiment ta' 700 miljon euro f'seba snin il-proġett krim dit tifunzjona fjannar ta' din is-sena u kien xar wara twaqif tagħha li l-Aġenzija inaugurat l-ewwel proġett li huwa estensjoni tal-Park ta' San Clement f'Azzabar, il-park li jinsab viċin ta' fejjexu 11 il fruħ. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli ikkumentat ma' One News li l-ħidma sabiex dawn l-artijiet jinbidlu f'żoni miftuħa tinvolvi konsultazzjoni wiesa. Il-pjantana uwa li kull t-kun jista jkollu għadċess minn arma jaqbad karotza għal xi ġnien, għal xi spazju għahdar, għal xi park. U permetz għanki tal-diskussjonijiet ma l-Lands Authority għedin naraw li nkunu għedin identifikaw artijiet differenti biex nil dan lan. Jes, għarretu koll li dawn il-proġetti ma jistawx ikunu possibli minar l-involviment tal konsilli lokali u ringrazzjatom għal-ħidma taħħom f'dan il-rigward. Ja fakretu koll dwar l-skema li t fjannar li tal-loka 10 miljon euro lokali, l konsilli lokali, l-skejjel, ċentri soċjali u għadid volontari sabiex irresku l-idejat taħħom marbuta mal-ftuħ ta' dawn l-spazji ħodor.